Il-Teatru Nazzjonali ta' Malta l-Manuel hija programm speċjali għal-miliet b'atmosfera unika kreata b'tiżjin fit-toroq tal-madwar biex titgawda fost dawk li jżuru t-teatru l-akwati tiegħu. Il-programm huwa varjat b'għad ta' produzzjoni adattati għan-nies ta' kull età, produzzjoni ta' sfin, kunċerti u l-pantomima tradizzjonali tal-miliet. Sa 13 ta' Diċembru qed tittella l-produzzjoni popolari The Great Little Panto Show fl-Studio Theatre ta' Teatru Manuel, din hija mirata tfal. Bejn id-9 u 12 tal-istess xahar, il-produzzjoni spettakolari ta' The Nutcracker, hekk kif it-Teatru Manuel flimkien ma' Movia u Dance Company tellaw verżjoni kontemporanja ta' din il-produzzjoni li titqis bħala waħda mill-iżjed importanti fil-qasam ta' sfin klassiku. Matul Diċembru wkoll f'Sala Eżwardet jittellaw numru ta' kunċerti imsejħa 12 Days of Christmas Concerts, sensiela ta' 12 kunċert li jsiru f'nofsinhar minn artisti żgħażagħ, l-aktar fuq il-pjanu, iżda li inkludu wkoll is-sem tal-klarinett, viola u vuċi. It-tħu kollu li jsir minn dawn il-kunċerti jmur kollu għal Malta Community Chest Fund. Il-qofol tal-attivitajiet jintlaħaq bil-pantomima tal-miliet, din is-sena b'Rapunzel A Tangled Panto. Imtella minn FM Theatre Productions. Bedwejt Meċi għaw Kjara Hizler jmexxu kas ta' karatri, b'sijħat miżawda b'daħ, seħer u divertiment bla waqfin.